Matul is-sena li għaddiet in-nefqa sħiħa tal-Gvern żdiedet bi kważi 612 miljun euro fuq l-2022. Ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul is-sena li għaddiet in-nefqa tal-Gvern qabżet is-7,500 miljun euro. L-NSO qal li l-ħarsin soċjali kienet in-nefqa ewlenija tal-Gvern is-sena li għaddiet u qabżet l-2025 miljun euro. Żieda ta' kważi 236 miljun fuq l-2022. Qal li ż-żieda ewlenija kienet irrappurtata fil-benefiċċji soċjali li skorrit id-89 miljun euro. L-NSO żied jgħid li n-nefqa fuq l-affarijiet ekonomiċi naqset b'aktar minn 141 miljun għal 1393 miljun. Parti sostanzjali minn din in-nefqa tal-Gvern is-sena l-oħra marret fuq is-sussidji tal-kontijiet tad-dawl tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Fil-fatt in-nefqa fuq inizjattivi ta' għajnuna l-enerġija maħsuba biex jitnaqsu l-effetti tal-kriżi tal-enerġija kienet ta' 270 miljun euro. Fl-istess waqt il-Kaxxa ta' Malta ħarġet 134 miljun ieħor għal inizjattivi ta' għajnuna fir-ristrutturar tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. L-NSO żied jgħid li l-infiq fuq is-servizzi pubbliċi laħaq kważi l-1000 miljun euro, waqt li n-nefqa fuq is-saħħa u l-edukazzjoni laħqu kważi l-2000 miljun euro. Ħareġ ukoll li n-nefqa fuq is-servizzi tal-isptarijiet telet għal 570 miljun euro, waqt li l-ħlasijiet tas-servizzi tal-outpatients żdiedet għal 184 miljun. F'ħasnin li moddija l-biċċa l-kbira tan-nefqa tal-Gvern marret tal-pagi u s-salari bi kważi 26%. Isegwu l-benefiċċji soċjali fi flus jew għamliet oħrajn bi 22%, il-konsum bi kważi 20% u s-sussidji bi kważi 10%. F'ħarsa aktar dettaljata l-NSO qalet li aktar minn 1231 miljun euro marru għall-anzjanità.